Raġel miqrendi li hu mfittex mill-awtoritajiet Taljani fuq suspett li hu involut f'ċirku ta' traffikar ta' kokaina fl-Italja inħeles mill-arrest wara li t-talba għall-estradizzjoni tiegħu ma saritx skont il-liġi. Nuqqas min-naħa tal-Avukat Ġenerali. Oriġinarjament it-Tribunal ta' Katania kien talab lil Malta biex l-akkużat John Spiteri jiġi estradit lejn l-Italja. Lura f'Diċembru l-għadda kienet saret din it-talba li proċeduri fil-qorti jingħataw bidu minnu fih. Sakemm il-ħamis, l-avukati ta' Spiteri qalu l-prosekuzzjoni ma ppreżentax l-informazzjoni meħtieġa. L-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg ma ħarġitx il-mandat ta' arrest Ewropew kif suppost. Fid-daw ta' diversi nuqqasijiet li saru l-Maġistrat Donatella Frendo Di ma setex tieħu deċiżjoni dwar it-talba li saret u bekk ordnat il-ħelsi mill-arrest ta' Spiteri. Wara dan l-aħħar każ, l-Għaqda mhux governattiva Repubblika talbet għal riżenja immedjata ta' Victoria Buttigieg hekk kif nuqqas bħal dan wassal biex allegat kriminal jispiċċa fi kliemuhom stess jiġri mas-sajm. Repubblika qalet li żbalji mill-Avukat Ġenerali mhux l-ewwel darba li saru b'riżultat li qed tispiċċa tagħti protezzjoni lil kriminali f'pajjiżna. Ftit jimilu akkuża ta' tixħim waqgħet minħabba żball min-naħa tal-istess Victoria Buttigieg rigward il-każ ta' tixħim mill-avukati ta' Jurgen Fenech fil-konfront tal-ġurnalist Ivan Martin.